Kriżi fl-isptar, kuruturi iffullati, nies li kienu ilhom 12 sija jistennew fl-emerġenza. Hija din is-sitwazzjoni fl-isptar Mater Dei, sptar li qed jesperjenza fluss enormi ta' persuni li qed jirrikorru għas-servizzi tal-emerġenza b'riżultat ta' sħana u l-qtuħ tad-dawl illi esperjenzajna fil-Gżejjer Maltin f'dawn il-jiem. Net News diġà rrapporta li 10 persuni tilfu ħajjithom kaġun ta' din is-sitwazzjoni, ħafna minnhom anzjani. U din l-aħbar qatt ma ġiet miċħuda mill-Ministeru tas-Saħħa. Issa l-amministrazzjoni ta' Mater Dei ddeċidiet li tipposponi wħud mill-operazzjonijiet li kienu skedati għal dawn il-ġranet għalkemm il-pressjoni fuq l-isptar għadha qed inħassu. B'rabta ma' dan kollu l-ħamis wara nofsinhar Net News saqsa lill-kirurgu u Ministru responsabbli mill-anzjani Joe Etienne Abela x'inhi r-reazzjoni tiegħu għal din il-kriżi fil-qasam tas-saħħa. Isħana li laqtet il-pajjiżna effetti ħżiena fuq is-saħħa tal-persuni ħatħalli. Issa dan li ġara kif jiġri kull sena. Il-Ministru Joe Etienne Abela qalilna li l-isptar mhux ilaħħaq minħabba n-numru tal-pazjenti realtà li ġaba bideħ il-Partit Laburista meta imbarka fuq politika li kienet ibbażata biss fuq iż-żieda fil-popolazzjoni u allura kif wieħed stenna affettwat ukoll l-isptarijiet. Il-problema hija n-numri. Dan minkejja l-fatt li suppost f'dawn l-10 snin pajjiżna kellu jibbenefika minn servizz ta' sptar ieħor l-isptar sal-luqa. Iżda minflok mal-poplu nata sptar ieħor li kien sejgħin lill-pajjiż ilaħaq ma' żieda sproporzjonata fil-popolazzjoni spiċċaw intefqu 400 miljun euro f'kuntratti fraudolenti. Intant, mistoqsi minn se jkun qed jerfa' responsabilità tal-kriżi nazzjonali li żviluppat fl-aħħar ġimgħa u nofs meta saħansitra sfortunatament il-fuqhom numru ta' persuni, Joe Etienne Abela insista li hija normalità li jmutu n-nies f'heatwave. Iżda insista wkoll li s-sistema tal-provvista tal-elettriku trid tinbidel mill-qiegħ. X'għad ħajja responsabilità ta' dan kien hemm l-imwiet. Le, ħanerġa' nieħdu kalli għatlek qabel. Jekk tmur kull pajjiż tal-Ewropa, ħanżomma l-Ewropa. Kien kellna tuħ tal-provvista fl-elettriku għal aktar minn 10 ijiem. Ħan nispjegalek. Li ikun hemm imwiet waqt heatwave, dak huwa fatt li ma nistgħux ninnegawh. F'pajjiżna u semmejtlek ir-Renju Unit. Imutu eluf ta' persuni fir-Renju Unit meta jkollhom heatwave, issa hemmhekk forsi tajli hemmhekk mhumiex iggerjati għasħana. Aħna suppost iggerjati għasħana. U hemmhekk aħna konna ċari tkellem il-Prim Ministru l-infrastruttura ta' sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku f'pajjiżna irridu ma rridux, din hija xi ħaġa li hemm bżonn li tinbidel mill-qiegħ. Francesco Catania, għall-News.